L-ewwel qari. Qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. Jekk trid tista' tħares il-kmandamenti u brieda tajba tista' tkun fidil. U għedlek quddiemek in-nar u l-ilma. Li ma trid minnhom mitt idejk għalih. Quddiem il-bniedem hemm il-ħajja u l-mewt. U li ma tixtieq qalbu lesta għalih. Għax erf il-mulej u bla qies, qawwi f'setetu u jara kollox. Għajnejh fuq dawk li jibżgħu minnu u jaraf kull ma jagħmel il-bniedem. Lil ħadd ma jqabbad jgħix ħażin u lil ħadd ma rħielu jidneb. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjin dawk li triqthom bl-ħtija li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjin dawk li jħarsu l-preċetti tiegħu u li jfittxuh b'qalbhom kollha. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Int tajt il-preċetti tiegħek biex inħarsuhom bir-reqqa. Ħajżhom sħiħ il-mixi tiegħi fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Kun twajjeb mal-qaddej tiegħek, għatini li ngħix u nħares il-kelma tiegħek. Iftaħ li għajnejja biex nara l-leġubijiet tal-liġi tiegħek. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Jiena rrid nibqa' fiha sal-aħħar. Fehmni biex inħares il-liġi tiegħek u nagħmilha b'qalbi kollha. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostolu l-Korintin. Ħuti. Aħna nagħllmu l-erf fost dawk li huma perfetti. Imma mhux l-erf ta' din id-dinja, anqas l-erf tal-prinċipijiet ta' din id-dinja li se jintemmu fix-xejn. Nagħllmu l-erf ta' Alla moħbi f'misteru li Alla fassal qabel iż-żmien għall-glorja tagħna. Ebda wieħed il-mexxejja ta' din id-dinja ma għarfu. Kieku għarfuh qatt ma kienu se jsalbu lill-mulej tal-glorja. Imma bħalma hu miktub, dak li għajn qatt ma rat u widna qatt ma semet, u dak li qatt ma tnissel f'qalb il-bnedmin, dak Alla lesta għal dawk li jħobbuh. Alla irrevelawna permezz tal-Ispirtu, għax l-Ispirtu jarbel kollox sa fil-qiegħ ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Xejn taħsbu li jien ġejt inwaqqa' l-liġi jew il-profeti, jien ma ġejx biex inwaqqagħhom, iżda biex inwassalhom għall-milja tagħhom. Tassew ngħidilkom li sa ma jkunu għaddew is-sema u l-art, anqas l-iżgħar ittra jew tikka waħda mill-liġi ma titneħħa sa ma jkun seħħ kollox. Jekk mela xi ħadd iġib fix-xejn wieħed mill-iżgħar minn dawn il-kmandamenti u jgħallem lin-nies biex jagħmlu l-istess, dan jissejjaħ l-iżgħar fis-saltna ta' smewiet. Imma min iħarishom u jgħallimhom, dan kbir jissejjaħ fis-saltna ta' smewiet. Ngħidilkom li jekk il-ħajja tajba tagħkom ma tkunx ħafna aħjar minn dik tal-kittieba u l-Fariżej, ma teħtlux fis-saltna ta' smewiet. Smajtu x'intqal lin-nies ta' dari? La toqtolx.
Jekk xi ħadd joqtol, ikun ħaqqu l-kundanna. Ma jiena ngħidilkom li l-kundanna tistħoq ukoll lil min jinkorla għal ħuħ. Jekk imbagħad xi ħadd lil ħuħ jgħidlu ġifa, ikun ħaqqu l-kundanna tas-Sinedriju. U jekk jgħidlu iblaħ, ikun ħaqqu n-nar tal-infern. Mela, jekk tkun qiegħed tittella l-offerta tiegħek fuq l-artal u hemm tiftakar li ħuk għandu xi ħaġa kontra tiegħek, ħalli l-offerta tiegħek hemmhekk quddiem l-artal u mur l-ewwel irranġa ma' ħuk. U mbagħad ejja tella l-offerta tiegħek. Lil min ikun se jtellek il-qorti, ħudu bil-kelma tajba mill-aktar fis waqt li tkun għadek miegħu fit-triq. Li ma jmurx jagħtik fidejn l-imħallef u l-imħallef fidejn l-assies u hekk issib ruħek fil-ħabs. Tassew ngħidlek minn hemm ġew ma toħroġ qabel ma tkun ħallast l-aħħar 3 ħabbiet. Smajtu x'intqal? La tagħmilx adulterju. Imma jiena ngħidilkom li kull min iħares lejn mara biex jixtieqha ikun ġa għamel adulterju magħha f'qalbu. Jekk għajnejk il-leminija hija lik okkażjoni ta' dnub, aqlaħħa barra u armija l-bot minnek. Għax aktar ikun jaqbillek jekk tintiliflek biċċa waħda minn ġismek, milli ġismek kollu jinxteħed fl-infern. Jekk idek il-leminija hija lik okkażjoni ta' dnub, aqtaħħa barra u armija l-bot minnek. Għax aktar ikun jaqbillek jekk tintiliflek biċċa waħda minn ġismek, milli ġismek kollu jmur fl-infern. Intqal ukoll min jibgħat il-martu ikollu jagħtiha l-kitba tad-divorzju. Imma jiena ngħidilkom li kull min jibgħat lill-martu barra l-każ ta' żwieġ ħażin iwaqqagħha fl-adulterju. U min jiżżewweġ waħda mibgħuta minn ħaddieħor jagħmel adulterju. Smajtu wkoll x'intqal lin-nies ta' dari? Tonqos mill-weda li ħlift imma rott lil mulej il-wedjiet li ħliftlu. Imma jiena ngħidilkom biex ma taħilfu xejn, la bis-sema għax hu t-tron ta' Alla, u la bl-art għax fuqha jserraħ riġlejh, u lanqas b'Ġerusalemm għaliex hija l-belt tas-Sultan il-Kbir. U lanqas brasek ma għandek taħlef, għaliex int anqas bix-xara waħda ma għandek ħila tagħmilha bajda jew sewda. Mela ħajkun id-diskors tagħkom iva, iva, le, le. Kull ma hu iżjed minn hekk ikun ġej mill-ħażin. Il-kelma tal-mulej.